ħloq din l-istatwa fejn għandek il-San Giuseppe dik il-wiċċ partikolari li jissennifika wkoll anke t-tjubija illi kellu dan il-qaddis kbir. Flimkien ukoll anke ma' Ġesu Bambin illi din id-darba qegħdin narawh b'differenza, qegħdin jaqbdu l-idejn ta' xulxin u għandek is-simbolu tas-safa ġifieri tal-ġilju illi t-tnejn li huma qegħdin iżommuh flimkien. Dan huwa dak li qal l-artist Indri Attart ma' Net News kif l-eluq tas-sena Ġuseppina Radio Marija ħadu l-inizjattiva biex iqabdu l-dan l-artist biex jagħmel statwa ta' San Giuseppe fil-binja ta' dan l-istazzjon tar-radju, kif ukoll li f'kappella moderna li tinsab fil-binja ta' dan l-istazzjon għażlu li jkun hemm kurċifiss kemm xejn differenti minn dak li s-soltu naraw fil-kappelli u l-knejja stana. Fil-kappella hawnhekk ta' Radio Marija nagħmlu kurċifiss din hija kappella moderna u allura l-idea wkoll anke tad-direttur ta' Radio Marija Fader Antwan xtaq li inneħħu s-salib ma jkollux salib u jiena qabilt magħha jien għamilt iktar kurċifissi, però din hija l-ewwel darba li qegħdin naraw dan il-kurċifiss inarja. Mistoqsijiet dwar kemm dam jaħdem fuq dawn il-proġetti, Indri Attart għalinna hekk. Joħdulek il-ħin, naħseb, ma nafqas nikkalkula għax inkun qed naqbad ħafna affarijiet flimkien, imma mbagħad irid ikun hemm dik id-dedikazzjoni aħna naħdmu bil-muża, ġifieri inti tqum filgħodu tgħid kemm għandi abtit nagħmel il-wiċċ pereżempju. Ma nkunx nixtieq nintrabat minkejja li jkollok iż-żmien jiġri warajk, trid taħdem, inti trid tibqa' artist u ma ssirx kummerċjali. Indri Attart ħadem ukoll fuq statwa xkejkina ta' San Mikel li tinsab fl-entratura ta' din l-istess binja. Intant qabel l-awgurazzjoni uffiċjali ta' dawn l-istatwi saret qudiesa mill-Arċisqof Charles J. Scicluna li saret fil-kunvent tal-Ursulini fir-Rabat fejn hemm l-iskola ta' Sant'Angela.